Il-Prim Ministru Joseph Muscat għadu jirrifjuta dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija. Issa li għaddiet sena mit-tieni leġislatura tiegħu bħala Prim Ministru, Muscat qed jibqa' jaħrab milli jiffaċċja wiċċ lil kap tal-Partit Nazzjonalista f'dibattitu. Dan minkejja l-opportunitajiet u l-istediniet li saru lil Prim Ministru għal dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni. F'rapport estensiv fil-faċċata tal-Gazzetta Il-Mument jingħad li Muscat qiegħed juri li jrid jibqa' sieket u ma jkunx espost tal-konfront mal-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-ewwel sena ta' din it-tieni leġislatura wara li sena ilu kien seħ elezzjoni sena qabel quddiem allegazzjonijiet serji dwar korruzzjoni li ffaċċja Muscat u l-Gvern tiegħu, il-Prim Ministru llum jinsab għal darb'oħra fi kriżijiet li ħoloq huwa stess u li ħolqu wkoll dibattitu protesti li nfirxu fuq skala nazzjonali. F'Jannar ta' din is-sena meta kienet qamet id-diskussjoni dwar is-saltna ta' dritt fejn kien ġie implikat li l-Partit Nazzjonalista kien jaqbel mal-Gvern li f'Malta m'hawnx problema ta' saltna ta' dritt, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija sfida lill-Prim Ministru għal dibattitu li ma dibattitu Muscat ħarab. Saru wkoll stediniet minn żewġ programmi li jixxandru fuq l-Istazzjon Nazzjonali għal dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja kemm minn Xarabank u anke minn Extra. Għal dawn iż-żewġ stediniet il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija aċċetta d-dibattitu. Iżda għal kuntrarju ta' dan, il-Prim Ministru Joseph Muscat ma aċċettax illi jiddibatti mal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija.